Tajjeb, imma issa ħanibqgħu għaddejjin bil-mod. Bidejna biss. In 3, 2, 1, ħanikkrossjaw saqajna ma' jdejna. Min jitfixka għodux tinkwitaw. Affarijiet vera żgħar, però min jista' ħajjikkrossja b'dan il-mod, very good. Iktar ma nkabbru l-pass. Iktar ikun aħjar. Sekondi. 3, 2, 1, ħanqabdu weights daqsxejn iktar challenging minn tas-soltu. Weight fuq kull naħa, fuq kull spalla, ħaninżlu fuq iż-żewġ saqajn, shoulders, squat to shoulder press fuq u nerġgħu ninżlu. Fuq u nerġgħu ninżlu. Very good. Ħanżommu daqsxejn iktar saqajna viċin ta' xulxin. Proċess tas-sew. Tajjeb ħafna. All right. Keep it up. Dejjem f'każ ta' uġi jitkellmu mal-fiżjo u importanti tifqu mill-movimenti li tkunu qegħdin tagħmlu ta'. Tajjeb tassew. Importanti n-nifsijiet, nifsil barra u nifsil ġewwa. Mal-aħħar 10 sekondi. Four, 3, 2, 1, all right, mela. Bin-knees daqsxejn bent, ħanamlu il-weight iħokku mal-koxxa, ħanaslu halfway bejn l-irkoppa u l-aksa normalment għall-maġġoranza tagħna. Ħanitilgħu imbagħad dritti, nagħmlu xi purtani kif jgħidu tfal, tajjeb bl-Ingliż jgħidulhom shrugs, u nerġa' ninżel halfway. Tajjeb ħanagħmlu moviment kontinwu. Dejjem niftakru li għandna qisu ballun tat-tennis taħt il-geddum. Proset. Deadlifts to shrugs. Proset. Mela qed inħadmu kemm mill-pata tal-isfel u qed inħadmu anke dawn il-muskoli jgħidulhom it-trapezius. Tajjeb, nara komplikat dan isema'. Ejwa. Ma għandix dubju. Proset, inti bħala xjentista, Mela. All the way up. Proset. Laħar 50 sekondi. In 5, 4, 3, 2, 1. Ħanimmaġinaw li l-weights ħanużawhom bħala blindfold, ħanattu għajnejna, ħanamlu minn bejn flimkien, ħaniftħu, surprise, u nerġgħu nagħlqu. Ħaniftħu u ħanerġgħu nagħlqu. Immaġinaw li meta sejrin lura qed nafġu l-ballun tat-tennis bejn l-ispallejl minn wara. Tajjeb. Għattu għajnejna u nerġgħu. Proset. All right. Għal minnkom qed iħoss qed jagħmel moviment tajjeb, nistgħu ninkludu anke daqsxejn ta' jog għax l-iskop tal-lum huwa il-full body movement. Proset. U ħanżidu biċċa oħra, ħanifqu niġġogjaw. Mela, idejja darba issa ħanġibhom bin-knuckles iħarsu lejja għan. Tajjeb, ħanaramel, proset tassew, ħaniftaħ u ħantella. Ħanerġa' mbagħad nerġa' nibda mill-bidu bin-knuckles iħarsu lejja, ħaniftaħ, ħantella u nerġa' nniżżel. Jiġifieri fl-arja qed inbiddel jien. Mela fil-knuckles iħarsu lejja, fil-lina u niftaħ qed jiġu jħarsu il-qudiem u ntella il-qudiem. Bravi. Proset tassew, keep it up. Exercises għall-ispallej daw li qed nagħmlu, ovvjament f'każ ta' uġigħ nifqu nagħmluhom u nitkellmu daqsxejn mal-fiżjoterapista tagħna. All right, 5 sekondi. In 3, 2, 1. Ħaniftħu saqajna beraħ, ħaninżlu in a squat position. Bravi, ħanżommu għal ftit sekondi, ħanġibu jdejna dritti u ħanamlu curl and reverse curl. Bravi, mela, l-ewwel tellajt id-dumbbells lejja, meta jiena qiegħed hemmhekk dawwart ir-wrist u niżżilthom bil-kontra. Għal-bidu inti kompari li dawn nagħmluh b'weight ħfief. Proset, nżommu l-pożizzjoni, min ħoss juġi f'daru naturalment iqum dritt u nistgħu nagħmlu l-moviment sempliċi hekk. 3 sekondi kollox. 3, 2, 1. Grazzi li kontu magħna f'dan il-ftit ħin biex inħadmu ġisimna mir rasna sa saqajna. Niltaqgħu.